Fil-Parlament bdiet tiġi diskussa R-Riforma Fil-Liġi Tal-Kannabis hekk kif beda t-tieni qari dwar l-abbozz ta' liġi li ppreżenta l-Gvern. Il-Ministru għall-Ugwaljanza, r-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici stqarr kif dan l-abbozz ser ikun qed ikompli fuq l-ewwel sforzi li diġà saru lejn id-dekriminalizzazzjoni tal-użu tal-kannabis. Stqarr kif permezz ta' din ir-riforma ser ikun qed jonqos is-suq illegali ta' min ibih id-droga. Aħna se nieħdu il-flus minħal u mill-bwiet tal-kriminali, tat-traffikanti u minflok se noffru ambjent sigur ikkontrollat bħala miżura b'saħħitha ta' harm reduction waqt li nieħdu ħsieb it-tfal u lil-uliedna. Għax il-uliedna kif nieħdu ħsiebhom? Jekk il-kriminali jiddeċiedu ir-regoli jew jekk aħna noħolqu kontrolli u noħolqu s-serjetà. Stqarr kif lil minn kull retorika politika ikunx korrett min jgħid li din ir-riforma se twassal għal legalizzazzjoni tal-kannabis hekk kif pajjiżna qatt m'għandniex dekriminalizzazzjoni kompleta għal dawk li jagħmlu użu mill-kannabis. Huwa spjega wkoll kif il-liġi tipprovdi kontrolli fuq bosta dettalji marbuta mal-użu tal-kannabis f'pajjiżna, fost l-oħrajn l-ipakkeġġjar u trasport, iżda b'mod speċjali wkoll il-kwalità tal-kannabis li tkun qed tinbieħ. Fil-bidu ta' din id-diskussjoni huwa appella biex id-diskussjoni tinżamm waħda matura u wieħed ma jirrikorrix għal politika ta' biża'. Din ir-riforma li qed nagħmlu aħna hija riforma qawwija, b'saħħitha, kuraġġuża ta' harm reduction fejn qed nagħtu l-ikbar daqqa lit-traffikanti ta' droga, qed nagħtu id-dinjità lil persuni illi jagħmlu użu responsabbli mill-kannabis u qed inħarsu l-tfal li nies vulnerabbli fis-soċjetà b'regoli illi jipproteġuhom u li nassiguraw li f'dan il-pajjiż ħadd iktar ma jkollu id-dinjità tiegħu ikkalpessata.